Id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenek Adami żamm pass lura milli jkun kategoriku u jgħid bħal kap nazzjonalista li jagħti l-maħfra presidenzjali li suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Mistoqsi minn One News dwar jekk hu jagħmilx bħal kap tal-Oppożizzjoni u jagħti l-proklama lil Jorgen Fenek, Beppe Fenek Adami mill-ewwel qal li sema x'qal il-kap. Iva, naturalment jiena smajt dak li qal il-kap tal-partit Bernard Grech. Id-Deputat Nazzjonalista qalilna li huma jiskludi xejn iżda naqas li jkun ċaru kategoriku bħal Bernard Grech. Ma għandu qatt jeskludi li esplora kull alternattiva. Beppe Fenek Adami weġibna hekk wara li l-ħadd il-kap tal-Partit Nazzjonalista laqqa b'mod urġenti l-grupp parlamentari tiegħu ftit wara li f'intervista li xandret fuq il-medja nazzjonalista huwa qal li jagħti maħfra presidenzjali l suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Jorgen Fenek. Fi stqarrija l-ħadd wara nofsinhar, il-Partit Nazzjonalista qal li se ssir laqgħa urġenti tal-grupp parlamentari fis-sitta ta' filgħaxija wara l-iżviluppi fil-qorti tas-Sibt. Madankollu s-sorsi tagħna fil-Partit Nazzjonalista qalulna li Bernard Grech sejjaħ laqgħa urġenti mad-deputati tiegħu wara li ddikjara li hu jagħti l-proklama lil Jorgen Fenek. Fil-fatt Bernard Grech għalhekk il-ħadd filgħodu dwar is-suspettat mandant fil-qtil ta' Caruana Galizia, Jorgen Fenek. Jista' jkun li nikkonsidra iva mqar parti ħalli dil-persuna tagħtini l-informazzjoni li jien għandi bżonn. B'reazzjoni għal din id-dikjarazzjoni il-Partit Laburista saħaq li Bernard Grech huwa kap immatur li ma jafx jitfisser li tuħu deċiżjoni daqstant importanti għal pajjiż. Il-Partit Laburista qal li d-dikjarazzjonijiet ta' Bernard Grech dwar temi sensittivi u ta' importanza nazzjonali huma xhieda ta' politikan ċip li minflok tassew jemmen fl-istituzzjonijiet iħares lihom biss bħala għodda li jistgħu jintużaw fit-taqbida tiegħu biex hu u dawk li poġġoh kap jiksbu il-poter.